Tul l-aħħar sena Malta kienet l-iktar pajjiż Ewropew li avvanza fejn jidħlu drittijiet legali għal persuni LGBTI. Fil-fatt fuq il-mappa Ewropea Malta żdiedet id-drittijiet bi 22% biex issa tinsab fil-11 post għal drittijiet ta' persuni LGBTI. Dan ġie mħabbar waqt Idaho 2014, forum fl-okkażjoni tal-jum dinji kontra l-omofobija u transfobija li din is-sena qed jiġi organizzat f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li persuni LGBTI għandu jkollhom l-istess drittijiet daqsħat ieħor. Saħaq u tenna li rridu neħu l-preġudizzji u rakkonta kif meta ħareġ mill-Parlament dakinhar li għaddiet il-liġi tal-Unjoni Ċivili ma rax persuni straight jew gay, imma ħafna persuni kuntenti għal avvanz fid-drittijiet tal-bniedem. Għalli jaħtieġ li l-gvernijiet jiddikjaraw l-intenzjoni tagħhom li jaħdmu favur drittijiet indaqs għall-persuni LGBTI biex ikunu miġġielda l-omofobija u transfobija. Il-Ministru Żvediż Erik Ullenhag min-naħa tiegħu qal li hija responsabilità tal-istati li jassiguraw li jkollhom drittijiet indaqs għall-persuni LGBTI għaliex dawn huma drittijiet umani. Qal li rridu nibnu soċjetà fejn iċ-ċittadini jistgħu jiddeċidu huma min iridu jkunu. Innota kif deċiżjonijiet kontroversjali li ttieħdu ftit ta' snilu f'pajjiżu illum mhux biss ġew aċċettati imma anke appoġġjati u għaraf il-mixja pożittiva li wettaq pajjiżna fl-aħħar sena fejn jidħlu drittijiet ugwali għal kulħadd. Il-Ministru Helena Dalli enfasizzat il-bżonn li gvernijiet jaħdmu qiegħed fid biex jassiguraw li l-ugwaljanza tirbaħ fuq id-diskriminazzjoni u biex itneħħa kull preġudizzju minn fuq persuni LGBTI. Qalet li dan il-forum b'rappreżentanza wiesa ta' diversi ministri u gvernijiet barranin se jaqgħet il-kontinent Ewropew fis-sfida l-ugwaljanza, fl-istess ħin li se jservi ta' opportunità għal pajjiżi fil-Mediterran u fin-nofsinhar tal-Ewropa biex itellgħu aktar il-fuq materji LGBTI fl-aġenda nazzjonali tagħhom.